issa għandhom sugu ta' tadam imħallat bil-krema friska fil-fliexken. Tassew konvenjenti u jmur ma' bosta riċetti Maltin, kemm fil-forn u anke mar-ross u l-aġin. Meijer, quality you trust. Gozo Channel, a quality service to Gozo and for all our customers. Gozo Channel, your experience starts and ends with us. When dining is more than just a matter of eating, and your table is more than just a place to sit, food can become a delightful experience, and your restaurant then becomes a destination. Vini e Capricci by Abrahams is the place to be in Gozo. Vini e Capricci, an outstanding gourmet food emporium for an exceptional dining experience. Nestled in beautiful cliffs and valleys, a spectacular and exciting property investment opportunity. Be enthralled, be part of something inviting, vibrant and truly unique. Discover luxury, serenity and tranquility. Discover Fort Chambray. Wow! Getting ready for Pinto's Pride Worcester sauce. A great sleep starts with the perfect mattress. Put your mind at rest with our Memory Jitex 30-night mattress trial with money-back guaranteed. Order your Salus mattress today from Gozo Arts, Victoria Gozo. Call 21224405 or click laferla.com.mt. La Ferla Insurance. Għati toma differenti lil-palat tiegħek bil-varjetà ta' ġibniet nixfin tal-ħanini. Ġibniet affumikati, ġibniet tal-bżar, ġibniet bit-tadam imqaddet, ġibniet bil-ħaba u l-felfel u ġibniet bil-ħwawar. Ixinnu l-okkażjoni. Żid it-toma awtentika wċija fir-riċetti tiegħek bil-varjetà ta' ġibniet nixfin tal-ħanini. Sensaui usei vai teatro macure bahari aldaura mei lila kimne emosei enti diamant no silmeti terran au descendes satini serhan dikterhan. Eżis telespettaturi nagħtikom merħba. F'dan l-ewwel programm, l-ewwel wieħed tal-iskeda ġdida li jimmarka wkoll il-bidu ta' 33 sena ta' Għawdex illum fuq ix-xandir nazzjonali ser niltaqgħu ma' Monsinjur Anton Tewma, l-isqof il-ġdid tad-Djoċesi ta' Għawdex. Permezz tal-kummenti li ser jagħtina fuq suġġetti varji marbuta miegħu u anke mal-Knisja f'Għawdex ser insiru nafu aħjar. F'dan il-programm speċjali qegħdin nagħmlu użu minn filmati li aħna ġbidna waqt il-konsagrazzjoni tiegħu bħala isqof, l-ingress fil-katedral u xi funzjonijiet importanti li mexxa sissa. Magħhom qed inżidu filmati mill-arkivju tagħna flimkien ma' ritratti provduti minn Monsinjur Tewma u l-familjari tiegħu. Don Anton ġej mill-parroċċa tax-Xara għal Għawdex raħal kbir ta' 4,000 ruħ u raħal imbierek b'vokazzjonijiet saċerdotali fejn preżentament insibu 3 isfqijiet, 9 kappillani f'parroċċi Għawċin u 2 retturi ta' knejjes oħra mfittxija li ħarġu mix-Xara. Il-vokazzjonijiet huma sejħa ta' Alla, jiġifieri allura f'dak is-sens huma fit misteru, imma fl-istess waqt huma wkoll risposta tal-bnedmin. U allura hemm ukoll element uman fihom. Alla jsejjaħ u l-bniedem jirrispondi. Issa aħna ma nistgħux niddeċiedu jew niddeterminaw jew niddettaw lil Alla u ngħidulu fejn jew lil min għandu jsejjaħ, imma nistgħu il-bniedem jista' jagħmel il-ħila kollha tiegħu biex iħejji l-art u jgħin
li l-bnedmin jgħin liż-żgħażagħ fi kliem prattiku biex jirrispondu għas-sejħa li jagħmlilhom Alla. U jiena naħseb illi fir-raħal tax-xara għal żmien twil u nemmen illi għal grazzja tal-Alla hekk għadu u jalla jkun mhux biss fix-xahar imma fl-irħula kollha tgħawdex. Fix-xara iż-żgħażagħ sabu u għadhom isibu nies li jgħinuhom jaċċettaw jew aħjar jiddixxernu mhux l-ewwel se taċċetta tittaraf u imbagħad bil-mod il-mod taċċetta s-sejħa li jagħmilek Alla. Qed ngħixu fi żmien fejn is-sejħat Alla jibqa' jagħmilhom imma tweġibiet qegħdin isiru kull ma jmur diffiċli. Kieku jkollna nistaqsu lill-adolescenti ta' 11, 12, 13 sena s-subien. Interessanti għax ħafna minnhom sal-ġurnata tal-lum, anke jekk aħna mbedin ħafna mill-Knisja illum, però ħafna minnhom jgħidulek isma' jiena nixtieq xi darba nsir qassis, nixtieq insir reliġjuż. Allura l-problema mhix tas-sejħat li jagħmilha Alla għadu jagħmilhom is-sejħat, il-problema hi iktar ngħidula ta' medjazzjoni, jiġifieri ta' nies li jgħinu li żgħażagħ tagħna jarfu din is-sejħa, jaċċettawha, jilqgħuha, jippruvaw jgħixuha. Nisimgħu jingħad ħafna li l-bażi ta' kull persuna hi t-trobbija, li l-familja tilab parti kruċjali fil-formazzjoni tal-karattru. Illum Don Anton u l-isqof Tgħawdex. Kemm jista' jgħid li hu dak li hu llum grazzi għat-trobbija li jingħata? L-ebda familja mi perfetta u lanqas il-familja tiegħi ma kienet perfetta, jien niftakar u xek nimmaġinari bħal f'kull familja oħra. Aħna l-aħwa dejjem mqabdin ma' xulxin u xek jien kont il-kbir allura kont ninki naqra iktar mill-oħrajn lil ħuti iżgħar, sintendi għax taf int meta tkun il-kbir lill-oħrajn meta tkun żgħar timmaġinawhom qed jeħdulek postok. Allura inti tara kif tagħmel biex tipprova dejjem iżżomm l-ewwel post. X'hekk hija l-problema dejjem mhux l-ulit il-kbar biss imma ta' kull bniedem li nibżgħu nitilfu postna. Imma il-familja hija l-bażi u xek, jiġifieri li jkollok post fejn inti tista' tkun liberu, li jkollok ambjent fejn inti tista' tkun liberu, tkun int tesprimi l-emozzjonijiet tiegħek, dak li tħoss jekk għandek rabja tgħid irrabjat, jekk trid tibki taf li ħajlqok bil-biki tiegħek, jekk trid titħaq għandek iċ-ċans li tiddeverti fil-familja, li tieħu gost fil-familja. Dawn l-esperjenzi huma importanti li jsiru f'ambjent stabbli. Inti ma tistax tkun jent issir jent bħala persuna jekk ma jkollokx elementi madwarek, persuni, ġenituri jew aħwa li inti tkun ċert minnhom, stabbli, l-istabilità. L-istabilità hija importanti ħafna fl-istorja tal-bniedem. U jiena nemmen li din l-istabilità bid-difetti kollha li kellhom huma missieri u bid-difetti kollha li għandna aħna bħala aħwa bħal kull familja oħra, però din l-istabilità jiena għal grazzja tal-Alla mingħajr mertu tiegħi sibta. U dejn tagħtik ċertu illum hekk jiena niftakarni meta kont iżgħar, kont ingerger u ngħid imma ommi ma kienx taf trabbini, missieri forsi se tarabbini aħjar, però llum sinċerament indur lejn Alla u ngħidlu grazzi nagħlaq ħalqi ma nitkellemx u nħoss ħafna, sinċerament inħoss ħafna id-batija u l-weġat ta' dawk illi ma kellhomx il-grazzja illi kelli jien u nitlob l-Alla illi naħdem u nistinka biex dawn il-grazzi li kienu tal-ġenerazzjoni tagħna u ta' qabilna jibqgħu għax sfortunatament qegħdin nitilfu. Fil-mixja tiegħu fis-saċerdozju Don Anton għax esperjenzi varji f'diversi pajjiżi. Dan jinkludi wkoll għarfien profond tal-art imqazza. Pajjiż Ġesu iżda mhux biss. Kemm jaħseb li dawn l-esperjenzi li jgħix lil minn xtutna jistgħu jgħinuh jifhem aħjar il-komunità li ġiet fdata lilu? X'ħass meta qalulu li minn saċerdot ħaddiem fost il-familja inħatar isqof għall-poplu kollu? Dejjem kienet konvinzjoni tiegħi imma llum ngħidha forsi iktar minn qabel li Alla jkun qiegħed bil-mod il-mod tiħejjek għat-triq issa jew forsi għax meta ssibru hekk f'ċertu pożizzjoni u tħares lura qisu taqra l-stages kollha tal-ħajja tiegħek mill-post fejn tkun, minn fejn tkun wasalt, imma din mhix xi ħaġa li qiegħed nagħmel issa biss għax issa ġejt imsejjaħ biex inservi bħala raj ta' djoċesi. Naħseb li għamilt ħajti kollha din, ġifieri kont ngħid imma meta nħares lura qisu Alla jkun bil-mod il-mod ħanġib eżempji sempliċi fejn niftakar nis-seminarju għaddejt minn kriżi kbira, depressjoni nista' ngħidil llum, forsi dakinhar ma kontx naf li hija depressjoni, imma għaddejt minn din l-esperjenza. Però meta nħares lura niftakarni meta mbagħad sirt saċerdot u anki jien stess ġejt f'kuntatt ma' żgħażagħ illi kienu qegħdin iħejruha mas-saċerdozju u kienu għaddejjin minn dawn il-mumenti, imbagħad tibda tifhem hekk ftit u tibda tgħid imma imma naħseb dik l-esperjenza li jien għaddejt meta kelli 20-22 sena naħseb tagħmel sens fil-kuntest tal-bqija ta' ħajti u dan nista' ngħidu naħseb jien għal parti kbira tal-esperjenzi.
Jien naħseb li jekk kull wieħed u kull waħda minna nirriflettu ftit minħarsu lejn il-passat tagħna, naħseb li l-koll kemm aħna xi ftit jew wisq ikollna din is-sensazzjoni illi l-passat tagħna ippreparana biex nkunu fejn qegħdin illum. Jew fi kliem ieħor jekk iridu nħarsu lejha mod ieħor nistgħu ngħidu li dak li aħna llum huwa frott u xekk ġebla fuq l-oħra li tkun inbniet matul l-istorja tagħna. Il-familja hija il-bażi tas-soċjetà u f'għawdex insibu it-tajjeb u dak inqas tajjeb. L-isqof Tewma ilu snin iffukat fuq it-tisħiħ tal-familja Awċin li minkejja ċ-ċokon ġeografiku u demografiku qed jiffaċċjaw sfidi mhux żgħar. Xi kummenta, issa li sar l-isqof, ser tkun id-direzzjoni tiegħu f'dan is-settur? Forsi iktar mill-familja fi anfisha l-lum forsi iktar ngħid ir-relazzjonijiet għax il-familja x'inhi. Hija tip ta' relazzjonijiet qawwija, relazzjonijiet intimi, relazzjonijiet tad-demm imma mhux biss. U xekk għax ir-relazzjoni bejn il-mara u r-raġel, bejn il-koppja mhix tad-demm, imbagħad bejn il-ġenituri u l-ried hija tad-demm, imma l-familja hi biex ngħid hekk hija s-sintesi, hija il-climax tal-intimità, ta' kif għandhom ikunu relazzjonijiet, hija eżbuħija ta' relazzjonijiet. U allura jiena meta ngħid hemm diffikultajiet fil-familja, ngħid isma' hemm diffikultajiet fir-relazzjonijiet. Ħafna drabi l-problemi jkunu fir-relazzjonijiet. U allura bħala issa fil-missjoni ġdida li qiegħed nibda, inħoss li din l-enfasi fuq relazzjonijiet maturi, sempliċi, umani, naħseb hija indispensabbli, hija fundamentali, hija bżonn juża. Illum m'għadux bħal qabel, jekk tifel ta' 3 snin, 7 snin, 8 snin u xekk ikollu esperjenza diġà li ma jistax iserraħ fuq il-persuni li għalih kienu l-iktar importanti, pereżempju ommu u missieru, għax daw iddeċidew li jisma' ma jistgħux jibqgħu jgħixu ma' xulxejn. Għejdli jent xweġa kbira, xferita kbira, ser tinħoloq f'dan it-tifel fil-mod ta' kif jirrelata. Pereżempju fil-fiduċja, dan il-min jista' jafda. Xbiċċa xogħol kbira u xekk ikollu dan it-tifel biex jerġa' jirkupra l-fiduċja f'ħajtu. Jirkupra l-fiduċja ta' minix ngħid li xejn mu irrekuperabbli xejn, kollox jitfejjaq, imma at the cost of something. U ġifri dan kollox imbagħad titħallas għalih. U allura jiena nħoss li mhux biss bħala knisja, mhux biss bħala stat, imma naħseb kull aġent edukattiv, kull min għandu x'jaqsam mal-formazzjoni tan-nies, naħseb li jagħti każ ħafna ta' relazzjonijiet. Jiena nħobb ngħid ħaġa, ġifieri li jiena hija fundamentali, għaliex il-bniedem għalih ir-relazzjoni ikollox u mingħajr relazzjoni ma jgħix. Għax hekk għamlu Alla, għax hekk ħalqu Alla. Alla minnu nnifsu hu relazzjoni. Il-missier f'relazzjoni mal-Iben, f'relazzjoni mal-Ispirtu Santu. U xekk jirrelataw flimkien Alla wieħed. Interessanti, għax fl-aħħar mill-aħħar dak li jiġri fil-relazzjonijiet fil-familja huma relazzjonijiet li l-persuni jekk ikunu ħafna jagħmluhom wieħed, jagħmluhom waħda familja, u xekk jew jagħmluhom koppja, huma relazzjonijiet u din mhix għajr ġbija ta' Alla. L-Iskrittura tgħidilna xekk il-Ktieb tal-Ġenesi jgħidilna b'mod ċar illi Alla meta ħalaq il-bniedem qal ħa nagħmel ritratt tiegħi fid-dinja. U għamel il-bniedem. Bħalma il-familja hija il-pedament ta' soċjetà f'saħħitha, l-istess huwa s-seminarju għad-djoċesi. Illum qegħdin naraw numru dejjem iżgħar ta' żgħażagħ li jaqbdu t-triq tas-saċerdozju. Jista' jkun li l-kwalità tpatti għall-kwantità. L-isqof Tewma kien rettur għal diversi snin u għal daqstant huwa konxu mill-isfidi li s-soċjetà moderna tippreżenta anke lis-seminarju. Is-seminarju jibqa' il-ġuf u l-bennina tad-djoċesi. X'inhi l-opinjoni tiegħu? Ser tkun id-direzzjoni ta' Monsinjur Tewma f'dan ir-rigward? Isqof Grek kif ġie ordnat isqof jgħid li għalih l-importanti huma s-saċerdot u l-familja. Jiena ma rridx ngħid li se naħdem fuq daw biss, imma jiena nħosshom dawn li huma fundamentali għad-djoċesi u nixtieq verament inkompli fuq dak li beda l-isqof Grek u fuq dak li kien beda il-Mikki l-isqof Nikol Kawki. Ġifieri is-seminarju, jiena li s-seminarju huwa post importantissimu għaliex għax huwa l-post fejn fih jiġu iffurmati dawk li l-qudiem iridu ikunu il-rappreżentanti ta' Ġesu fuq l-art, dawk li ikollhom qalb kbira tant li min jiltaqa' magħhom iħossu maħbub, iħossu aċċettat, iħossu milquh, iħossu salvat. Naħseb li din hija xi ħaġa kbira, li hija missjoni kbira li għandu s-seminarju li jifforma nies bħal dawn. U hija missjoni diffiċli għaliex għax il-kol kemm aħna limitati, il-kol kemm aħna dajfin bil-problemi u d-diffikultajiet tagħna.
Jekk jiena nħoss li l-formazzjoni tas-seminarju kif qed issejr illum, inħoss ma jfissirx li m'hemmx dejjem x'tirranġa, imma nħoss li verament qiegħda tistinka u taħdem biex ikollna irġiel nies maturi li jifhmu sew lill-bniedem, jafu ħafna fuq il-bniedem imma wkoll li jafu xi ftit jekk mhux ħafna lill-Alla. Biex jekk jista' jkun li l-bniedem jagħtuh lill-Alla u lill-Alla jagħtuh lill-bniedem. Jiena nħoss li s-saċerdot huwa dak li għandu jkun espert, l-espert tal-umanità u l-espert tal-iskrittura, l-espert tal-kelma tal-Alla. Jiena nħoss li allura din il-ħidma, din il-formazzjoni mas-saċerdoti m'għandix tieqaf biss mas-seminarju. Din hija waħda mill-affarijiet li dejjem ħdimt fuqha u żgur li se nkompli naħdem fuqha kif ħadmu fuqha ta' qabli. Illi lis-saċerdoti noħolqulhom il-possibilitajiet kollha biex ikollhom iċ-ċans jekk jixtiequ jekk iridu, jalla kulħadd ikun imħeġġeġ biex jagħmilha dejn biex ikomplu jiffurmaw ruhom umanament, insiru iktar bnedmin x'jiena magħhom. Insiru iktar qaddisin, formazzjoni spiritwali, formazzjoni anki sempliċi kif iżżomm lilek innifsek, anki umanament. Inħoss li dawn u formazzjoni akkademika. Matul ħajti provaj dejjem inkompli nistudja, dejjem, ġifieri qatt ma waqaft, sissa kont għadni nistudja, ġifieri u nipprova nistudja il-linkjat ma' institutions li b'xi mod jistimulawni biex bil-forsi kolli inkompli nagħmel riċerka u ma nieqafx fl-istudju tiegħi. Inħoss li dejn hija fundamentali għal bniedem u speċjali għas-saċerdot. Jiena niftakar ċertu Agostino Favale kien patri Salesjan li kien kellu sem ukoll mill-Optata Antozius. L-Optata Antozius huwa wieħed mid-dokumenti importanti tal-Konċilju fuq il-formazzjoni tal-qassisejn. U dan kważi kien kiteb ħafna minnu hu. Kien lecturer tiegħu kien jgħidilna jekk intom tridu tkampaw bħala saċerdoti, ma mhux biss tkampaw, tkunu saċerdoti tajbin, tridu żommu fuq żewġ bsaten, u kien jgħidilna żewġ sticks tax-xej għax kien minn nord u kien jiskija. Wieħed it-talb, ma nistgħux nieqfu milli nitolbu, u ieħor il-formazzjoni kontinwa, ma nistax nieqaf milli ninforma ruħi. Kif nieqaf milli ninforma ruħi insir skadut, u kif insir skadut nibda nagħmel il-ħmerijiet. Papa Franġisku dan l-aħħar ħatar 3 nisa f'kummissjonijiet importanti fil-Vatikan. Għawdex u imbierek bad sabiħ ta' reliġjużi nisa. Kif jara sem il-mara fid-djoċesija Awċija jew aħjar fil-Knisja in ġenerali? Il-Papa qiegħed jitħabat, qiegħed jistinka biex il-Knisja jagħmilha dejjem iktar Knisja, jagħmilha inqas isu proprjetà tagħna s-saċerdoti tal-qassisejn u jgħin lil kulħadd, lil kull bniedem hu min hu reliġjuż jew miżżewweġ jew mhux miżżewweġ, kull tip ta' professjoni jħossu parti imma protagonista mhux biss passiv f'din il-Knisja, għax kull bniedem u minnu, kull mara u kull raġel għandhom l-rwol tagħhom fil-Knisja. Issa din id-diffikultà tas-sem tal-mara fil-Knisja jien nara tiġi ftit mill-bogħod. X'irrid ngħid? Għax jekk aħna għandna idea tal-Knisja li hija fejn ġerarkika lura poter, il-poter fidejn is-saċerdoti, l-ewwel hija idea żbaljata li jkun hemm dan is-sens ta' poter fil-Knisja. Anzi, il-Konċilju Vatikan it-tieni jimmaġina knisja ċirkulari, ġi kulħadd fuq l-istess livell u wieħed jipprova jgħin u jinqeda nibdew miex inħobbu lil xulxejn, naqdu lil xulxejn. Imma jekk jien ikolli din l-idea ta' knisja ġerarkika, allura knisja prevalentement klerikali, allura mbagħad anki l-istess idea li n-nisa jkunu parti mill-knisja wkoll tkun żbaljata għaliex għax hija biex ngħidu hekk kilba l-poter, waqt li l-Knisja mhix poter. Ġi l-ewwel qabel kollox naħseb għandna bżonn aħna saċerdoti u xek ninżew il-kpiepel tagħna u xek u nneħħu l-ħafna poter u l-ħafna li għandna madwarna u xek u li jżomm din l-awrea ta' ma nafxiex biex ngħixu Knisja kif jixtieq għall-Konċilju fl-aħħar mill-aħħar kif fil-Vanġelu. Imbagħad naħseb jien li kull bniedem fl-irwol tiegħu u skont il-kwalitajiet tas-sesswalità tiegħu jekk hux raġel jekk hux mara għandu sem importanti u tudiful fil-Knisja imma sem li mhux biss huwa speċi jisma' biex nikkuntentak, le, imma sem li fih il-bniedem ikun realizzat. Imma jien naħseb li baqalna ħafna x'nimxu, mhux biss biex il-mara jkollha sem ta' veru fil-Knisja, imma biex aħna stess l-ewwel is-saċerdoti insibu postna ta' veru fil-Knisja, jiġifieri din id-dimensjoni ta' ugwaljanza għalkemm fid-differenza tal-Ministeru tal-Karismi imma ugwaljanza ma' l-oħrajn, ma' kull bniedem ieħor li jagħmel parti minn din il-komunità. Sa mit-twaqqif ta' djoċesi Għawdex kien imbierek bit minn isfqijiet li kollha wettqu titjib kemm għad-djoċesi
kif ukoll għal Għawdex. Fl-ewwel pastorali tiegħu l-isqof Tewma semma id-doni li ħalla l-isqof Grek. Kemm iħossa tqila il-ħidma tiegħu biex ikompli u jżid ma' dawn id-doni. Liema huma loqsma soċjo-reliġjużi li skont l-isqof il-ġdid għandhom bżonn ta' attenzjoni u forsi priorità fuq oħrajn. Dan kemm il-Knisja kif ukoll mis-soċjetà infisha. Aktar milli jisu li ma se jkunu il-karatteristiċi tal-episkopat tiegħi naħseb li irrid inżomm qudiem għajnejja żewġ elementi importanti. L-ewwel qabel kollox l-istorja. Allura li nkompli nibni xi ftit fuq dak li ħallew ta' qabli. Ġifieri l-isqof Nikol Kawki u l-isqof Grek. Imma wkoll jisu b'xi niġi biex imbagħad nippjana u nħares il-qudiem fuq jisu issa x'iridu nagħmlu flimkien bħala Knisja, bħala dioċesi, ġifieri jien saċerdoti u lajċi, għax id-dioċesi mhix l-isqof biss, imma hija l-Knisja kollha kemm kulħadd. Jiena naħseb l-importanti li kif diġà semmejt inkun f'kuntatt mar-realtà llum kif inhi. Għax l-esiġenzi tal-lum mhumiex l-esiġenzi ta' 10 snin ilu, u lanqas huma l-esiġenzi ta' li se jkollna 15 sena oħra. Ġifieri, allura wieħed irid ikun ftit b'saqajh mal-art, attent, josserva l-ħin kollu, dal-atteġġiment ta' smigħ ma rridx jieqaf mal-ewwel sena tal-episkopati ma rid jibqa' dejjem, b'tali mod illi l-proposta tkun dejjem u xek skont il-bżonn partikulari ta' żmien li nkunu qed ngħixu fih. Jiena nħoss li waħda mill-ikbar sfidi li għandha l-Knisja bħalissa hija li teduka d-domanda. X'irid ngħid biex inkun iktar sempliċi. Jiena nħoss li kull bniedem għandu bżonn ta' Alla, kull bniedem għandu bżonn tal-fidi, għandu bżonn li jemmen. Interessanti għax il-kelma temmen u l-kelma tafda huma l-istess kelma. Il-fiduċja u l-fidi imorru flimkien. U aħna għadna kif semmejna relazzjonijiet. Inti jkollok relazzjoni jekk ikollok fiduċja. Allura l-fiduċja, il-fidi, ir-relazzjoni jagħmlu parti mid-DNA tal-bniedem, m'hemm l-ebda bniedem li m'għandux fidi. Ħadd ma jista' jgħid jien m'għandix fidi, inti temmen f'xi ħaġa bil-fors. Jekk ma tafdax m'għandekx relazzjonijiet, jekk m'għandekx relazzjonijiet mejjed ħaj, teżisti mhux tgħix. Il-fidi tagħtik identità u tagħtik dinjità. Il-fidi tagħmlek bniedem. Għaliex għax meta jien nipprova nħares lejn nnifsi, nħares lejn l-oħrajn. Kif jallimni Ġesu, kif iħares lejhom Alla, kif iħares lejhom il-Vanġelu, jien se nħares lejn nnifsi u lejn l-oħrajn b'ċertu mod. Pereżempju mhux se tibqali iktar sfiduċja fija nnifsi, se nipprova naħfer lill-oħrajn, allura nipprova lill-oħrajn nistma'hom, għax biex naħfirhom irid nerġa' nibda nistma'hom. Interessanti għax dawn l-aspetti kollha spiritwali jiżżewġu, jitaġnu mal-aspetti psikoloġiċi li jgħinu l-bniedem ikun bniedem tassew. L-istil u l-esiġenzi tal-ħajja tal-lum jinbidlu kontinwament. Ħajja dejjem iktar konsumista li tiffoka biss fuq il-prioritajiet tal-mument, żgur li qed taffettwa b'mod negattiv il-missjoni tal-Knisja. Fl-istess waqt nistqarru li t-tajjeb ma jonqos, anke jekk f'bosta każi ir-riti qed jitħaltu wisq mar-ritwal. Id-drawwiet qed jiġu segwiti iktar mill-istess twemmin. Fil-missjoni tiegħu l-isqof Anton stqar li jrid jaħdem ma' Alla u għal Alla. X'messaġġ jixtieq jgħaddi lill-komunità f'data f'idejh? Jien nħoss li din is-sejħa u xek li qed jagħmel il-mulej permezz tal-Knisja u xek u li l-mulej issa b'xi mod irid jinqeda bija biex inkompli fejn ħallew ta' qabli u biex naqdi kif nista' kulħadd. Naħseb li din hija sejħa bħall-oħrajn. Ġifieri la iktar minn tal-oħrajn u lanqas inqas minn tal-oħrajn. Jiena ma nħoss li għandi xi sejħa ola minn ta' ġenitur u xek jiena minn hawn ftit ieħor se nżewweġ koppja. Ma nħossx li s-sejħa tagħhom għandha xi ħaġa inqas minn tiegħi. Issa li tgħidli responsabilità imma s-sejħa fl-intensità tagħha hija l-istess. Jiġifieri bħalma dawk huma msejħin biex iħobbu tassew il xulxin u biex jippruvaw jiffurmaw jibnu familja u jikbru fir-relazzjoni bejniethom, huma responsabbli ta' dik il-missjoni li għandhom, jekk ukoll jien. Ma nħossx li tiegħi xi ħaġa iktar jew xi ħaġa inqas. U jiena nixtieq li din id-dimensjoni ta' sempliċità, imma mhux sempliċità għax jien għandi xi ħaġa differenti, għax din hija l-verità, hija l-verità tal-Vanġelu. Inħoss li din irid inżomma jien l-ewwel attent quddiem għajnejja u noqgħod attent u xekk għalija nnifsi għax faċli ħafna tgħix fl-aljenazzjoni, nimla rasi, allura noqgħod ħafna attent għalija jien ngħixha b'mod sempliċi l-ewwel qabel kollox ma' dawk li naħdem magħhom, ma' dawk li niltaqa' magħhom kull filgħodu, b'sempliċità kbira, imma wkoll biex imbagħad ngħixha ma' kulħadd b'dan il-mod. Jiena naħseb li Ġesu l-għażliet li jagħmel tal-umiltà, tal-faqar, tal-ubbidjenza u xekk, naħseb li ma għamilhomx għal xejn, naħseb li għamilhom għax konvintismu jaf Ġesu li huma l-aħjar għażla li jista' jagħmel il-bniedem għalih innifsu.
Ma l-isqof il-ġdid ta' Għawdex hemm wisq aktar tiddiskuti iżda il-ħin allokat għall-programm tagħna wasal fit-tmiemu. Fi programmi futuri żgur li Monsinjur Anton Tewma jerġa' jkun il-mistieden f'Għawdex illum. Għaliex bħala il-leħen ta' Għawdex fuq ix-xandir nazzjonali matul is-sena inwasslu diversi servizzi li jiffokaw fuq il-ħajja ta' djoċesi. Fil-waqt li nirringrazzjaw lill-eċċellenza tiegħu għad-disponibilità li wera magħna, nistidinkom sabiex anke intom tibqgħu isseguna minn ġimgħa għall-oħra. Sakemm nerġgħu niltaqgħu fis-sem it-tim kollu tal-produzzjoni nsemmilkom. Dik il-paċi kiskiet armonija bl-isbaħ ġmil kif sawru jien m'għandix jien sisin saħwi u sejjer bajjit jax ma' gurriet baħarik bħal dawra mejt lilek jien dejjem ossejt inti djamant nofs il-Mediterran Għawdex imbez satini serħan bik ferħan Tough Wrench. Make it special. Għażel, ħobż bil-kunserva jew bil-ħelwa. Three Hills Brand fil-qalb tal-Maltin. Call 21224405 or click laferla.com.mt. Life, a collection of moments. Wild moments. Tender moments. Everyone gets an opportunity. Some moments last a lifetime. Others whisk in a flash. Some moments you want to cling on to them. Others seem to slip through our fingers. The easy moments and the breathtaking ones. The early or the late, the rough and the tough. The routine or the surprise. The first time moments and the last ones too. Yes, any moment can be the best moment. And the best moments are worth sharing. David's Bakery Gozo, for every moment worth sharing. Gozo Prime Real Estate, where one can find a truly experienced professional team focused on the local real estate market. For the past 20 years, people have been trusting us with their greatest investment, their home. Gozo Prime Real Estate, your reliable choice, offering a one-stop solution to all your property needs. Wow! Enjoy Pinto's Pride Sweet Chili Sauce. Experience the art of fine dining. Brookies Restaurant in Gozo. When dining is more than just a matter of eating, and your table is more than just a place to sit, food can become a delightful experience, and your restaurant then becomes a destination. Vini e Capricci by Abrahams is the place to be in Gozo. Vini e Capricci, an outstanding gourmet food emporium for an exceptional dining experience.